Bonġu lil kulħadd, jiena Don Anton D'Amato, dis-sena tkun il-5 sena tiegħi mill-ordinazzjoni. Bħalissa jiena direttur tal-Kummissjoni Migranti, dik li qabel kienet ukoll il-Kummissjoni Emigranti u delegat tal-Arċisqof għall-Migranti. Filwaqt li nilqakom għal din trasmissjoni fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħutien nġabru għal din l-Ewkaristija jew narfu n-nuqqasijiet tagħna qudiem il-mulej u biex inħejju ruħna tajjeb għal dak li sejrin niċċelebraw narfu li aħna maħbubin u nitolbu l-ħniena ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marja Dejjem Verġni, il-Anġli u l-Qaddisin kollha u li lkom ħuti biex itolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, int ħejjejt għalina għajnuna xierqa biex nirbħu dejjem aktar in-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li nilqgħu bil-ferħ il-frott tat-tiġdid tagħna u bil-qawwa tiegħu li taħdem fina ngħixu ħajja tajba b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. In-nies il-ħżiena ma ħasbux sewwa u qalu bejniethom. Nonżbulu lill-ġust għaliex hu taxkil għalina fi triqietna u kontra l-emejjel tagħna, iċanfarna għax niksru l-liġi, jixlina għax immorru kontra t-tagħlim li ħadna. Jgħid li jara fil-Alla u jsejjaħ lilu nnifsu bien il-mulej. Għalina u ċanfira tal-femit tagħna narawh biss taħt għajnejna idejjaqna. Għax mhijiex bħal tal-oħrajn ħajtu u ma tixbaħ lil taħat l-imġiba tiegħu. Lilna jodna ta' nisfolot, jistmel drawietna bħal ħaġa moqżiża. Ħieni sejjaħ it-tmiem tal-ġusti u jiftaħar li Alla missieru. Ħanaraw veru kliemu, naraw fl-aħħar se jsir minnu. Jekk il-ġust u iben Alla, jaqbes għalih Alla u jeħilsu minit l-dewwa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħqrija biex naraw xi tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtawilu għal-mewt tal-mistħija għax kif jgħidu għandu min iħarsu. Hekk ħasbuha imma tqarqu momija minn ħżuniethom. Ma femux il-ħsibijiet moħbija ta' Alla, ma basrux li hemm il-ħlas għall-qdusija. Lanqas ma għarfu li hemm premju għal minu bl-ħtija. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Qrib il-mulejn lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Jajtu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Ngħidu flimkien, qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa
iżda minnhom kollha jeħilsu l-mulej. Flimkien qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Iħarislu għadmu kollu. Ebda waħda ma titkissirlu. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jistken fih ma jkollux xi patti. Flimkien qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu baqa' idur fil-Galilija għax ma rridx joqgħod idur fil-Ludija bil-Lut kienu qegħdin ifittxu li joqtluh. Kienet orbot għall-Lut il-festa tal-Erejjex. Wara li ħutu telgħu għall-festa, tela' hu wkoll mhux bid-der imma bil-moħbi. Xi wħud min-nies ta' Ġerusalemm qalu, dan mhuwiex dak li qegħdin ifittxu biex joqtluh. Araw biċċu minn quddiem qiegħed jitkellem u ħadd ma hu jgħidlu xejn. Jaqgħu tassew li l-kbarat għarfu li dan hu l-Messija. Imma dan nafu minn fejn hu. Il-Messija meta jiġi, ħadd ma jkun jaf minn fejn ikun ġej. Ġesu huwa jgħallem fit-tempju olla leħnu u qal, intom li tafuni u tafu wkoll minn fejn jien. Jien ma ġejtx minn rajja, imma hemm wieħed tassew li batni. Wieħed li intom ma tafuhx. Jiena nafu għax jiena minn għandu ġej u kien hu li batni. Huma fittxew li jaqbduh, iżda ħadd minnhom ma mett idejh fuqu. Għax is-seta tiegħu, is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Donna l-preżenza ta' Ġesu fil-ħajja ta' dan in-nies kienet qiegħda tfixkilhom. Donna l-preżenza ta' Ġesu kienet qed toħloq numru ta' dubi, imma da minnu, da minn fejn ġej. Da mhux naħna nafuh, imma kif qed jagħmel dawn l-affarijiet, kif qed jitkellem b'din is-seta. Dan mhux dak li jrid joqtluh, imma da donnu il-Messija. U din l-inċertezza Ġesu ma joħloqiex apposta, imma joħloqha għaliex il-preżenza tiegħu aħna ħafna drabi fil-ħajja tagħna ma nifhmuhiex. Ħafna drabi aħna ma jkunx kapaċi għalina nifhmu x'qed jipprova jagħmel Ġesu, x'qed jistidinna nagħmlu Ġesu. Ħafna drabi aħna nifqu fuq dak li jidher u ma narfux li wara dak li qed jidher hemm il-ħidma ta' Alla. U Ġesu lil-nies ta' żmienu jgħidulhom intom li tafuni taf minn fejn ġej, jiena ġej minn Nażaret, tafu l-familja tiegħi, tafu l-ħuti, tafu minn fejn jien, tafu minn jien, imma ma tafux il-min batni. Il-kwistjonijiet kollha ta' Ġesu mal-Fariżej, mal-Lut, kienet qiegħda tkun li hu kien qiegħed jgħid li hu l-Messija, li hu l-iben ta' Alla. U l-Lut kienet jgħidulu aħna nafuh lil Alla. U Ġesu jirrispondihom u dejjem jgħidulhom intom lil Alla ma tafuhx, kieku ma taġixxux hekk. U allura aħna llum mistednin biex fil-ħajja tagħna ta' kuljum aħna mhux biss narfu lil Ġesu bħala dak li għamel mirakli kbar u sbieħ, imma bħala dak li huwa l-iben ta' Alla. Aħna mistednin nidħlu f'dan il-misteru tar-relazzjoni bejn Ġesu u l-Missier,
ta' bejn l-iben u l-missier, din relazzjoni ta' mħabba li għalina blajnejn umani hija misteru. Imma għaliex huwa misteru aħna wkoll mistednin li matul dan ir-randam mod speċjali inħallu min idaħħalna fih, inħallu min imexxina, inħallu min jigwidana. U dan huwa l-iben ta' Alla, dan huwa s-Salvatur tagħna. L-istedina ta' Ġesu llum hija idħol miegħi f'din ir-relazzjoni, idħol miegħi f'dan il-misteru. Forsi ma tifhmux, imma għaliex proprju huwa ikbar minnek li jinqiegħed hawnhekk biex nigwidak, biex immexxik. Ikun infaħħar Sidna Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Nradu ħajr il-missier għax fi Kristu aħna għarna l-fidwa fid-dem tiegħu u l-maħfra ta' dnubiet. Nitolbuh u ngħidulu qaddes mulej il-poplu li inti fdejt bid-dem ta' ibnek. Mulej il-poplu li inti fdejt bid-dem ta' ibnek. Għal-Knisja biex ma tibżax ix-xandar lil Kristu bħala l-mibgħut tiegħek quddiem il-bnedmin li jitolbu raġuni għal-fidi tagħha. Nitolbu. Qaddes mulej il-poplu li inti fdejt bid-dem ta' ibnek. Għal dawk il-popli li għadhom isofru l-moħqrija mir-reġimi ta' dittatura, nitolbu. Qaddes mulej il-poplu bid-dem tiegħek. Għal kull min ibati minn inġustizzja fil-familja jew fil-post tax-xogħol biex tidratlu id-dinjità tiegħu, nitolbu. Qaddes mulej il-poplu li inti fdejt bid-dem ta' ibnek. Għalina biex ma nikkundannawx lil ħutna għal-mewt meta niżolawhom u nwarbuhom minna għax naħsbu li aħna aħjar minnhom, nitolbu. Qaddes mulej il-poplu li inti fdejt bid-dem ta' ibnek. O Alla għenna biex inħarsu il-kelma tiegħek f'qalb tajba u sinċira u nagħmlu l-frott billi nżommu sħaħ fil-fema. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina o Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu tal-għaġeb
u wassalna aktar safja għand dak li waqfu għalina, ibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. nerfgħu lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u t-tiġdid u s-safa ta' ruhom ħaġiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li għaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewent mulej inklajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xerret għalikom għal bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana inta Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien nitolbu t-talba li tagħmilna ulied tal-istess Missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mitnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim
natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubiet nisda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu dak li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li bħalma inħallu warajna li moddi tagħna u nidħlu f'ħajja ġdida hekk ukoll nitnatfu mid-dnubiet qodma tagħna u nitġeddu f'fehmiet qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. Iberikhom Alla li jista' kollox, Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Irroddu ħajr lil Alla. Ġurnata tajba lil kulħadd.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċiddijoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċiddijoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma talb tana ħlesejna u jqaf magħna glorja l-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima ura li inti omna liki isma talb tana, x'sulit twilet għalina u rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna d-dnubitna, ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li huma l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ere l-araq tad-dem. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna,
eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja missir li benu l-Spiritu Santo. Kif kien fil-bidu. Issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima u l-inti omna li kisma t-talb tagħna dak li twila tarina. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-batija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u fraġella. Missirna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli trid inti kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, mbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, mbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, mbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, mbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, mbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, mbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, mbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, mbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, mbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-missir li benu l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u l-inti omna, għalik isma t-talb tagħna dak li twila tarina rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru minn tat-tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek li kulli trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimarik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak,
Inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier li benu l-Spiritu Santo. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubitna, aħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru minn tadbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek inberk inti fost in-nisa nbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier li benu u l-Spiritu Santo. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna lik jisma talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru minn tadbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħidu, għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna u nibku nolfqu f'dana l-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Amen. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżina ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, daħanix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mitembin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erbieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem id-dawl ta' dejjem jiddililhom jistrieħu fis-slim. Amen. Ngħidu flimkien il-litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xabban ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bla taba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina.
Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Spiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijak, mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu il-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Jirażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarius tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missiena. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tal. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu flimkien, ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierka il-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-demm għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santissimo Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispiritu Santo Parakletu. Imbierka l-kbira Omm Alla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbierek San Ġusepp Arust Kastissimu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.